Għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija nhar l-aħħar Sibt ta' Marzu, id-dinja ser tintefa' għal sija fit-tradizzjoni annwali imsejħa Earth Hour. Din it-tradizzjoni tara l-bidu tagħha f'Sydney l-Awstralja fl-2007. Imnebħa mill-lan li jikber l-arfin dwar it-tibdil fil-klima, illum il-ġurnata hawn aktar minn 190 pajjiż li jieħdu sehem fiha, inkluż Malta. Fost oħrajn f'pajjiżna tħawlu 100 siġra indiġena fil-ġonna tal-Buskett. Bosta huma mħeġġa biex jitfu d-dawl għal sija u jqattaw ħin mal-komunità biex dan il-jum verament ikun sinifikanti. Din is-sena Earth Hour hija aktar minn sempliċement jum simboliku, iżda huwa jum li ser joffri solidarjetà u opportunità biex nieħdu ħsieb lil xulxin u d-dinja b'mod speċjali fid-dawl tal-isfidi mondjali li għaddejna minnhom. L-organizzaturi u l-imħuħ wara din l-inizjattiva globali sostnu li inizjattivi bħal dawn huma impenn ta' kuljum u mhux ta' jum wieħed biss biex jixprunaw futur isbaħ għan-nies u għad-dinja.